Mal-elfejn pazjent bid-Dijabete se jirċievu l-insulina mingħajr ħlas hekk kif din il-mediċina ddaħħlet fil-formularju tal-Gvern. Waqt konferenza tal-aħbarijiet id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa fisser kif din hija miżura lil pazjenti bid-Dijabete se jiffrankaw l-ispejjeż. Mill-ħamis li ġej li hija l-ġurnata dinjija tad-diabete, din l-insulina ħatkun issa fuq il-formularju tal-Gvern u available għal pazjenti kollha li għandhom bżonna, kemm dawk li huma type 1 diabetics kif ukoll type 2, li tfisser li l-Gvern ħajkun qed jonfoq ma' 800,000 euro fis-sena żejda, imma jfisser li dawn l-eluf ta' pazjenti jkunu jistgħu jaċċessaw din il-mediċina li għandhom bżonn. B'din il-miżura se jitwessaw il-listi ta' mediċini b'xejn għall-kura tad-Dijabete fuq il-formularju tal-Gvern. Fiċ-ċentru tas-saħħa ta' Ormi, refera wkoll għal miżuri l permezz tagħhom servizzi marbuta mad-Dijabete qegħdin jinħarġu mill-Isptar Mater Dei jkunu provduti fiċ-ċentri tas-saħħa li f'kull waħda minnhom hemm klinika tad-Dijabete. Dan bil-għan li s-servizzi jkunu qalb il-komunità. Id-Deputat Prim Ministru spjega li fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana qed jingħata servizz ta' eċċellenza fejn jirrigwarda id-Dijabete fl-għajnejn. Ħriġna s-servizzi fil-komunità biex inkunu nistgħu nevitaw kemm jista' jkun il-komplikazzjonijiet kkawżati mid-Dijabete bħalma huma komplikazzjonijiet fl-għajnejn, il-qalb, nervituri, il-kliwi u s-saqajn qal il-Ministru għas-Saħħa. Dan apparti il-konsulent tad-Dijabete iddedikat speċifikament għal servizzi fil-komunità li ma servizz se jiżdied konsulent ieħor minn Jannar li ġej. Mis-sena d-dieħla wkoll id-Deputat Prim Ministru qal li se tiddaħħal sistema ta' monitoraġġ għal tfal biz-zokkor. Din is-sistema se titħaddem bl-intelliġenza artifiċjali fil-Gvern mhux se jagħti biss il-patches lil persuni bid-Dijabete, imma anke se joffri għodda innovattiva biex jiffaċilita aħjar ħajjed dawn il-persuni li jkunu jeħtieġu jħarsu il-livell ta' zokkor kontinwament. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.